X'għamilkom kif intom tajbin? Kif aħna? Għana kantalkom kif għallet għana bil-kanzunetta bil-Malti jisima Anja Lill-Aħrax tal-Mikbiz daqat minn Sistemi Bartolo. Kompożizzjoni ta' Joe S. Grek u il-klim ta' Anthony Fenech. Isimawa. Sewa sew fi tramuntana ta' gżiritna hemm jinsab dak il-post fejn popolari mis-sajjitu minna sab zoro twal b'satar mimlija l-isbaħ mixja tista' tmur ikun l-ors ta' dilettanti it-tiġrija bil-motur intarrax għax intarrax bla teqgħu kull fejn tmur raba miegħek il-bdiewa fik ikkaċċja l-kaċċatur bla tisraw lajkli fuq jinżlu għal-mistrif min għaliħu aħrax jista dak irdumek tal-qammir dak irdumek bla tużokli xepp il-billa tal-Malti fin il-jasar rifsu fuqu tal-pirati u ħallelin tal-pirati u ħallelin Ixtajt it-tjek fi żmien is-sajf bin-nies dawn jintlew beluf fil-jimkisħaw xitwija joħroġ fik jira l-bebbux fik il-għasel minn tan-naħla il-ħitan minn tas-sejjir ix-xemx tiżreġ fuq qed sħuna fil-jimsħan tas-sajf sbieħ mix is-siġar kollok dura taħt il-belt tat-torrijiet intaħrax tal-meliħa iwajsuk l-irdumijiet fuq is-siġra tal-kappara ruħidilja l-ebni tħadal xieħa il-ħarruba fik il-bajta fik it-tim taħt għajnejn da Marija u żbejjuma b'devozzjoni fil-kappella ftar fix-xifer magħrufa b'tal-kunċizzjoni magħrufa b'tal-kunċizzjoni. ċabċipa kbira l-Ġorġina, sinjur. Grazzi ħafna minn għati l-lejl it-tajjeb.